L-għada li mara nstabet mejta fir-residenza tagħha fl-Isla l-Pulizija u l-esperti maħtura mill-maġistrati inkwerenti komplow bl-investigazzjoni tagħhom. It-tnejn filgħodu sebħu fuq il-post minn fejn elevaw heater tal-elettriku u sigaretti, żewġ suspettati bħala ir-raġuni tan-nirien li ħallew lil mara bla ħajja. Tul il-jum saret ukoll awtopsja u saru wkoll testijiet tad-DNA għax għalkemm l-identità tal-vittma mara ta' 50 sena hija tista' tgħid ċerta, legalment irid ikun hemm ċertezza mingħajr ebda dubju. U l-istat li nstabet fih il-mara ma jagħtix din it-tip ta' ċertezza. Min stħarriġ li għamel One News ikkonfermajna kif xhur ilu l-mara bl-isem ta' Ann Moon kienet diġà vittma ta' nirien fid-dar tagħha, dan meta f'Mejju meta kienet ġewwa ma' missiera u ħsara fis-set tat-televiżjoni waslet għal nirien. Il-ħadd fil-għaxija meta seħħ il-każ il-mara ngħatat l-ewwel għajnuna mir-raġel ta' oħta wkoll residenti fit-triq San Pietru u San Pawl. Spjega li minkejli beda jipprova jikkontrolla n-nirien sakemm waslu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili kien kollu ta' xejn. Tkellimna ma' Mikel Gallia, l-Station Officer tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'Kordin, id-dipartiment minn fejn intbatet l-ewwel għajnuna. Gallia fisser li f'każ bħal dan anke pumpiera b'esperjenza kbira ma jirreġixxux l-istess. Aħna normalment ir-reaction tagħna jekk jgħidulna li hemm xi ħadd maqbud ġo d-dar jew post ieħor, il-first reaction tagħna l-importanza hija li nitlu nsalvaw il-persuna. U mbagħad nitfu id-dar, nitfu n-nar li jkun hemm il-control. L-ewwel huwa rescue. Ħanejlek jiġifieri meta tintaqa' ma' xi ħaġa ma' xi ħadd mejjed jew każi bħal dawk, ħadd ma jħu pjaċir, jiġifieri hemm min issa bħala trauma u min jaffettwah ħafna u hemm min jaffettwah naqra inqas. Għal dan il-għan fid-dipartiment jeżisti s-servizz ta' psikologu u mill-esperjenza Gallia jgħid li kien hemm każi oħra li b'xorti tajba spiċċaw b'wiċċ irġid. Għalhekk mingħajr ma tefa' dawl fuq il-każ partikolari, kellu appell biex in-nies jieħdu l-prekawzjonijiet kollha, speċjalment meta f'dawn iż-żminijiet ta' kesħa jintuża apparat li jsaħħan.